Kandidat nazzjonalista li kontesta l-elezzjoni ġenerali tal-2017 għajjar lil-Maltin imbeċilli fuq il-paġna tiegħu fuq Facebook. Salvo Mallia li kien wieħed mill-magħżula tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil għamel dan fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook il-ħadd filgħodu. Dan b'reazzjoni għall-istħarriġ ta' Vincent Marmara li wera fiduċja b'saħħitha fil-Prim Ministru Robert Abela u l-Partit Laburista, distak simili ħafna għal dik tal-aħħar elezzjoni ġenerali dik li fiha l-istess Salvo Mallia wkoll kien baqa' l-art. Fil-passat huwa mhux l-ewwel darba li juża mod ikkulurit sew biex jitkellem dwar il-Laburisti, saħansitra kien qabbel il-Partit Laburista man-Nazzisti. Mallia kien ukoll jattakka lil Adrian Delija waqt li kien kap tal-Partit Nazzjonalista u kien wieħed minn dawk li għamel pressjoni kbira biex jitneħħa u floku joħodlu postu Bernard Grech, saħansitra kien sejjaħlu bufu. Iżda dan kollu huwa dejjem irċieva l-kien mill-establishment tal-Partit Nazzjonalista bl-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil jgħid li Mallia huwa bniedem li jitkellem mill-qalb. Għalhekk ma jbeżżanix b'xi ħadd bħal Salvo. Dikjarazzjoni ta' Salvo Mallia li jagħmel fawdex li xebbaħ il-Prim Ministru kważi mal-pesta. Ma Salvo għandu mod kolorit ta' kif jitkellem, għall ħarsina noqgħod niġġudika kif jitkellem Reno u kif jitkellem Salvo.